Brillanti Dance. Kull marta ġimgħa fit-tmienja u nofs, dejjem fuq Kompla l-ġuri fil-konfront tal-eks poluzija li tiġi akkużat li stupra kollega tiegħu fl-assa tal-imsida fl-2018. Fawla numru 14 preseduta mill-imħallef Konsuelo Xerri Herrera, l-akkużat ġie mixli wkoll li fastidja sessualment kollega oħra fil-karozza tas-servizz. Fl-ewwel jum tal-ġuri xedet l-ewwel allegata fitma fil-waqt li l-erba' xedet it-tieni allegata fitma. Fil-qorti xut rakkuntat episodju meta fil-karozza tal-Pulizija l-akkużat kien għallila biex tpoġġi qudiem u għalet li kien għadda kummenti li bdiet tizloq l u bida jpoġi jdeħ fuq saqajja. ħaġa li saret aktar minn darba u li kienet tejt li trid tinżel mill-karozza. F'episodju jħor għalet li meta kienet qed tixtri minn vending machine u għabisa u jimbuttatu biex ma jirġax jamila. Spjegat li meta it-tnejn li huma ndunaw li l-akkużat qabad magħhom tkellmu ma' xi spettur. Xutiħor kien pulizija li sallu ma du stazzjonat flassata tal-imsida wa u għalli wa wahda mill vitmi mi fetħet u għalli li l-akkuzat it tantaxħa taħħa u għalli la jektriċ għajnuna u din baqet bil-mobile u tidbissem. bissem kien il-surġen Sandro Manjon li għalli waħda mill allegata fitmi kienet għalli li l-akkuzat messi la reġila u għalli li sejkun jkun rapporta li l-ispettu u dwar u li dimma ritiċ. Pulizija il-pedana waħda mill-vittmi, qalet li l fl-assa u Tamel tagħmel atti sessuali orali miegħu u l-affari waqfetem. Wa bħal xieda oħra għalli qatt ma li kienet imdejqa flassa tal-imsida u li kienet tajlu biex tbiddel miegħu biex toqgħod hemm minn flok paċi vil. Issemmew ukoll ikliet ta' xift li kienu jsiru bejn il-pulizija u kif l-allegata vittma dejjem kienet tattendi u li qatt ma ddejqet anke fil-preżenza tal-akkużat. Xieda diversi referew għal fatt li qatt raw diskwit bejn l-akkużat u l-allegat vittmi. Xedu pulizji oħra li ġew mistoqsija dwar kif kienu jafu li l-akkużat u kif jafu l-allegat vitmi. L-imħallef rad verbal tal-acċess li sar flassa tal-imsida fejn spiegat da kollu li kienem flassa.